Il-Gżejjer Maltin komplow jaraw aktar imwiet kawża tal-pandemija tal-COVID-19. Dan wara li l-Ministeru għas-Saħħa ħabbar li fl-aħħar 24 siegħa ġew reġistrati 4 fatalitajiet oħra, 4 rġiel bit-tlieta ta' 84, 91 u 92 sena jitilfu ħajjithom fl-isptar Mater Dei u ieħor ta' 85 sena fir-residenza tal-anzjani ta' San Vincenz de Paul. Dan ifisser li l-ammont totali ta' vittmi tal-virus f'pajjiżna żdiedu għal 277. Min-naħa l-oħra, il-każi ġodda fl-aħħar 24 siegħa komplu jonqsu meta kumparat mal-jum ta' qabel b'57 każ ġdid tal-ammont totali ta' 18,442 ta' każi minn Marzu l-hawn. Il-persuni mfejqa jiżdiedu għal 15,700 persuna wara li bejn il-ħamis u l-ġimgħa fiqu 134. Dan ifisser li l-każi attivi niżlu għal 2,464 fejn apparti dan l-ammont hemm ukoll każ wieħed pożittiv fiċ-ċentri li ospitaw l-immigranti. Tabar ukoll li tul il-jum tal-ħamis ingħataw 1,844 tilqima b'1047 jingħataw it-tieni doża. Intant il-ġimgħa wara nofsinhar is-Suprintendent tas-Saħħa Pubblika Każi ħabbret illi b'kollox f'pajjiżna ġew irreġistrati 15-il każ tal-varjant tar-Renju Unit, inkluż 6 illi għalissa qed isir il-contact tracing tagħhom. Fuq il-varjant nikkonferma li issa kellna 15-il persuna, però 7 minnhom kienu cluster wieħed. And we have also identified another 6 positive UK variants, which we are currently investigating to see whether there are any links with other cases and any links with travel abroad from other people as well. Fil-waqt li l-professur Gawċi sostniet li huma 7,788 il-persuni li preżentament jinsabu taħt kwarantina jew f'iżolazzjoni, hija spjegat ukoll li l-R factor f'pajjiżna jinsab bejn 1 u 1.5. U kif nhar il-ħadd 7 ta' frar ser tkun qed tasal fil-Gżejjer Maltin it-tilqima tal-AstraZeneca, is-Suprintendent tas-Saħħa Pubblika spjegat li din it-tilqima għalissa mhux ser tkun qed tingħata lil persuni vulnerabbli, inkluż dawk li għandhom taħt il-55 sena. Il-pjan huwa li nużaw dawk tal-Pfizer jew kellha tal-Moderna għal vulnerabbli. Hija saħqet illi mill-ġimgħa d-dieħla mal-25,000 persuna meqjusa bħala vulnerabbli se jkunu qed jirċievu ittra ta' stedina d-dar sabiex jitlaqmu. Intant il-professur Gawċi xorta waħda appellata għal kawtela massima fil-waqt li stqarret li għalissa mhux teskludi li pajjiżna jkompli jara żieda fl-imwiet anke fid-dawl illi preżentament hemm 166 pazjenti jingħata l-kura fl-isptarijiet lokali fosthom 20 fit-taqsima tal-kura intensiva fl-isptar Mater Dei. Irridu nagħtu ftit ġranet oħra ħa naraw eżatt x'ħajġri bħalma dejjem ngħidu imma jiddependi ħafna x'jiġri min-numri tagħna kemm il-poplu Malti jkun qiegħed jimxi mal-mezzi ta' mitigazzjoni kemm inkunu qegħdin nosservaw ukoll il-prevention measures li għandna fil-post. Nistennew li xorta la darba jkollok nies li jkun għadhom l-isptar u bħalma rajtu għandna numru ta' nies li għadhom l-isptar, hemmhekk jista' jkollok kadenza tagħhom u jistgħu wkoll ikollok li mwiet. Francesco Catania, Net News.